Eluf ta' Maltin ħonqu t-toroq tal-Isla u mxew wara l-istatwa mirakoluża ta' Ġesu Redentur li ħarġet tad-devozzjoni tal-poplu wara r-restawr estensiv li sar ilha. Dan sar wara nuqqas ta' sena hekk kif fil-porċissjoni li ssir f'Ġunju din l-istatwa kienet diġà ittieħdet tar-restawr. F'porċissjoni li tmexxiet mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna minn barra l-eluf ta' nies li ġibdet għal warajha kienu ħafna l-persuni li xtaqgħu jerfgħu din l-istatwa. Għalhekk il-Kummissjoni tal-Ġimgħa Kbira fih dan il-parroċċa tal-Isla adottat sistema biex tagħti ċans lill-aktar nies biex jerfgħu din l-istatwa kif spjega ċ-Chairman tal-Kummissjoni Rennie Xkembri. F'jum il-Ġimgħa Kbira hemm persuna inkarigata li toħsib l-istatwa, għalhekk toħsib li ssib l-10 persuni li se jkunu jġorru l-istatwa tar-Redentur. Kemm f'Marzu kif ukoll f'Ġunju hemm lista partikolari li wieħed jista' jinkiteb sabiex ikun jista' jerfa' fil-proċessjoni tal-Weda. Mario Farrugia li għall-ewwel darba kellu x-xort li jerfa' din il-vara iddeskriva l-ftit sigħat li għamel bl-istatwa fuq spaltu bħala uniċi. Dan anke jekk mhux l-ewwel darba li refa' vari tal-Ġimgħa Kbira firħula oħra. Esperjenza sabiħa ħafna, esperjenza penitenzjali ħafna, hawnhekk il-kol nafu kemm vara devota u kemm hawn devozzjoni kbira li Redentur. Tfisser xi ħaġa kbira lina wkoll li kif ngħidu hekk wara r-restawr konna aħna li ħriġna l-ewwel darba l-Redentur ġajna fost in-nies. Sa dan it-tant tal-Rajn Katania kienet it-tielet darba li refa' l-vara ta' Ġesu Redentur fl-Isla. Iżda mhux biss, ta' kull sena huwa jerf fil-porċissjoni tal-Ġimgħa Kbira tal-Belt Valletta u spjega li l-esperjenza tar-refa' tar-Redentur fl-Isla bħala waħda mhux faċli u simili għal dik tal-Belt Valletta. Fem il-belt diffiċli tagħna għandek ħafna taraġġ, tlajja u nżul ġifieri hawnhekk tejpu l-belt bħala ambitu ta' post bħal spjeċi, ma mhux daqshekk daqskemm hu l-belt bħal spjeċi.